Laqda fl-isport biex ngħinu lil minu fil-bżonn. Din kienet l-idea ta' attività sportiva li nżammet fl-Iskola tal-Isport ta' Pembroke. Matula ta' deputati u sindki inaqdu ma' żgħażagħ sportivi oħrajn u labu netball u futsal biex jinġabru fondi b'risq l-istrina. L-attività kienet organizzata mill-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u kellim tal-Oppożizzjoni għall-Isport Robert Kutajjar li Manet News faħħar l-impenn tad-deputati li aċċettaw li jipparteċipaw fil-waqt li ringrazzjahom. Aħna ridna wkoll bħala membri parlamentari li stedinna żewġ assoċjazzjonijiet li huma dawk tan-netball kif ukoll tal-futsal li huma żewġ dixxiplini pjuttost żgħar għalkemm jikkontribwixxu wkoll u allura magħhom inaqadna membri parlamentari fejn ukoll allura għamilna żewġ logħbiet ta' esibizzjoni. Fost id-deputati li pparteċipaw kien hemm ukoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus. Dan hu messaġġ lil poplu Malta li f'dan il-jum tal-istrina ngħadu l-kol flimkien. Inti talima kolorint, inti talima sibijiet u dejat għallan wieħed li ngħinu l-dawk li huma inqas xurtjati fostna dawk li għandhom bżonn għajnuna tagħna. U anke d-deputat Laburista Anthony Aġus Deċelis. Illum inaqadna qed nilagħbu logħba futbol flimkien biex nagħtu messaġġ li iva kull meta dan il-poplu issejjaħ dejjem ingħaqad għal kawża ġusta. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech żar lill-parteċipanti u selmilhom għall-impenn tagħhom u qal li hu importanti li naħdmu dejjem fl-aqwa ġid tal-poplu Malti u Awċi kollu, iżda aktar u aktar f'ċirkostanzi bħal dawn fejn naħsbu f'dawk l-aktar fil-bżonn. L-attività saret taħt il-patroċinju ta' Mart il-President ta' Repubblika, is-Sinjura Miriam Vella.